Il-kwalità ta' ħajja tajba li għandna f'pajjiżna hija responsabbli mill-omor twil tal-Maltin. Għalilna hekk it-tabib Jan Kirkop b'reazzjoni għar rapport tal-Kummissjoni Ewropea u l-Organizzazzjoni għall-Iżvilupp Ekonomiku li wera kif il-Maltin għandhom omor itwal meta mqabbel mal-medja tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, il-Maltin qed jgħixu madwar 4 snin iktar meta mqabbel ma' 17-il sena ilu. Naħseb hemm 3 kontributuri għal dan il-fattur. L-ewwel ħaġa l-pazjent innifsu, ovvjament il-persuna nnifisha trid tieħu ħsieb saħħitha kemm jista' jkun. Kif ukoll hemm is-settur mediku illi importanti illi jkun up to date, avant-garde bħala trattament u kura tal-pazjent u jagħmel l-effort kemm jista' jkun. U fl-aħħar mill-aħħar irid ikun hemm is-support ukoll tal-istat tal-gvern. Ir-rapport jinnota li għalkemm il-Maltin huma fost dawk bl-itwal ħajjiet, ir-rati tal-obeżità u tan-nies li jpejpu huma fost l-ogħla. It-tabib Kirkop saħaq li fil-waqt li dawn huma aspetti negattivi tas-soċjetà Maltija, il-kwalità ta' ħajja tajba taħdem kontra ir-rati tal-obeżità u t-tipjib. Jaħdmu kontra xulxin fis-sens il-life expectancy u l-obeżità u s-sigaretti. Again, hemm ħafna x'jista' jsir minn dan l-aspett ta' obeżità u sigaretti, hemm l-awareness li campaigns li jsiru, però nemmen li wkoll għandhom jitlu issues ta' lifestyle li nagħmlu t-tfal tagħna wkoll minn meta jkunu żgħar. Kirkop saħaq li għalkemm omor itwal ifisser iktar pis fuq is-servizzi tas-saħħa, is-servizzi Maltin huma lesti biex il-popolazzjoni li dejjem qed tikber tirċievi trattament effiċjenti u effettiv.